Wara li l-Prim Ministru Joseph Muscat irnexxu li jorbot l-Ewropa biex fi żmien speċifiku twettaq il-proposti tat-Task Force dwar l-immigrazzjoni illegali li għal din it-Task Force ġew allokati 8.7 miljun euro, madankollu l-kap tal-Oppożizzjoni u l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil jgħid li l-Prim Ministru Joseph Muscat ħareġ mis-summit u ma ġabx riżultati. Attitudni negattiva illi bija l-Prim Ministru ħaseb li ser iġib ir-riżultati ma tatx riżultati. B'dawn ir-riżultati miksuba dwar l-immigrazzjoni illegali, il-kap tal-Oppożizzjoni ddeskriva l-Prim Ministru Joseph Muscat bħala bluff. Dan juri kemm id-diskors tiegħu fl-aħħar snin dwar l-immigrazzjoni ma kien xejn ħlief bluff. Madankollu mistoqsi fit-8 snin li dam Europarlamentari x'ġab għal pajjiżna dwar l-immigrazzjoni illegali, Busuttil wieġeb billi qal li ġew irlokati 2000 immigrant.